U sinjuri nilqawkom għat-triq tagħna ta' din il-ġimgħa. U nfakrukom illi bħalissa għaddejja il-kompetizzjoni tal-isbaħ. Triq. Eżatt, u llum ħankunu qed inselmu lill-inqas triq illi propju intom ivvotajtu għalija. Imma san tajjeb illi infakru lin-nies illi tistgħu issa stess tibdew tivvutaw għat-triq il-favorita tagħkom. Fl-aħħar ta' dan il-feature ħankunu qed nurukom it-tminja li ħajkun għad fadal fil-kompetizzjoni. Ekku mejja naraw trid mingħajr ma nurukom l-ewwel u l-aħħar li plejsjat bħala triq li mkienu dawk it-toroq kemm ġebu voti. Tlaqna? Ej. U allura sinjuri kemm jien eċitat. L-iktar triq li din il-ġimgħa ġabet voti hija triq is-Santwarju ħaż-Żabbar. Prosit. U l-inqas triq li ġabet voti li ma hi? Triq ir-Repubblika il-Belt Valletta. Ma stajniex nemmnu ma triq ir-Repubblika kienet propju l-inqas triq li ġabet voti, imma ma importax għax nagħmlu triq tagħna propju minn triq ir-Repubblika. Jew inkella Strada San Giorgio, jew inkella tista' tgħidilha la Strada delle Corse, jew Rue Nazzjonell, jew inkella Kingsway, jew inkella Strada Reali kif jgħidu l-Belti. Ħawad, di triq ir-Repubblika fuq di ħanamlu mhux fuq it-toroq li semmejt. Ejwa l-istess belt ħasra. Dak peress li aħna konna taħt ħakmiet differenti, dejjem tawwa laqam din it-triq li huwa differenti u anke isem differenti. Allura llum il-ġurnata għandha ħafna ismijiet. Triq ir-Repubblika mallum qed jisejħula. L-istess. Komplejna. Di triq hija triq prinċipali fil-Belt Kapitali, il-Belt Valletta, u tista' tgħid li fiha hawn uħud mill-iktar binjiet importanti f'Malta. Bħal parlament li hawn warajja illi kif tafu ddiżinjah Renzo Piano. Għavolja min jgħidlu Renzo l-Piano xorta huwa ikona ta' pajjiżna. Il-qorti? Il-Palazz tal-President u ħafna oħrajn. U għalkemm aħna mdorrijin naslu sal-pjazza ta' fejn il-Palazz, Triq ir-Repubblika kif qed taraw tibqa' nieżla u tiġi eżatt faċċata tal-Forti Sant'Irmu hemm isfel nett. U djar jibdew minn dawn l-inħawi għax il-kumplament hija miżewda bil-ħwienet u bil-kummerċ imma residenti Beltin ħassibhom lil hawn. Il-Vox Pops, ma semmejniex il-Vox Pops fit-Triq ir-Repubblika. Kemm il-darba ġie xi ħadd jagħmel Vox Pop u jsaqsik xi ħaġa f'din it-triq fit-Triq ir-Repubblika. Jiġu spiss. Jiġu spiss. Kemm? 20 darba. 20 darba. Tiġi spiss il-Beltin? Mhux hawn noqgħod. Int Beltija? Mela. Mela kif jista' jkun taf l-Belt Strada Repubblika ġiet l-inqas waħda votata bħala l-isbaħ triq? Temmen? Ma nemminx xujiet. Is-sabiħ ta' din it-triq li hija tista' tgħid pedonali għal biċċa kbira tal-ġurnata. Mbagħad hemm ħinijiet fejn jeħtlu bis-supplies il-ħaddiema li jkun hemm bżonn jagħmlu x-xogħlijiet tagħhom f'dan il-post. F'din it-triq isiru uħud mill-akbar attivitajiet bħal ngħidu aħna karnival u diversi separati. U d-darba li jmiss li tiġi f'din triq u tkun miexi għati każ u nota ftit l-affarijiet vera sbieħ li hawn f'din it-triq li fija kważi kilometru. U biex nagħlqu nerġa' nfakkarkom biex malajr tidħlu u tivvutaw għat min toroq li issa baqanna, mhux hekk? Triq il-Madonna ta' Fatima inna Durawdex. Triq San Franġisk, San Pawl il-Baħar. Triq Indri Borċ, ir-Rabat. Triq San Pawl, ir-Rabat. Triq Mike Police, Birkirkara. Triq Sant'Anna, il-Furjana. Triq Santwarju, ħaż-Żabbar. Triq Anġlu Gatt, iż-Żejtun.
Infakrukom li biex tivvotaw kull ma tidu tagħmlu u li tikkummentaw u l-votazzjoni tal-3 filgħaxija. U mbagħad il-ħadd li ġej se nerġgħu nkunu qed nagħmlu triq tagħna minn dik it-triq li tkun ġiet l-aħħar u tkun se tinaqla. Ekku, intom dejjem għamlu like fuq il-paġna ta' Infrastructure Malta li tkunu aġġornati xbin. Għal ġimgħa d-dieħla, ċew ċew.